tarawa fuq il-YouTube u Facebook, nilqaw il-minet jismana u forsi ma setax jiġi il-lum il-lejla l-erba unek f'River of Love, nilqawkom minn qalbna biex tisimaw il-kelma tal-mulej. Illum għanna mistidna speċjali li hija waħda mid-Deacons tal-Knisja River of Love, hija oħtna Mari Sherry, nixtieq tatuha applawż. Nixtieq nirringrazzja l-Alla għalija l-mulej jitkellem minn fomma li hija equipped for such a time as this. Grazzi mulej Ġesu li inti ħatuża ħalli aħna kollha nisimgħu il-kelma perfetta li inti jo Ġesu għandek għalina l-lejla ħanikbru, nimmaturaw u anke nsiru aktar intimi miegħek mulej Ġesu għax il-mixja tal-Kristjaneżmu mhijiex sempliċiment kelma imma hija verament relazzjoni personali u intima. Jiena naf fuq xi ħadd titkellem moħti Marja għax qaltli pero ħallikom bil-kurzita ħalli ma noqgħodx ngħidilkom jiena u tkunu tafu, ħalli toqgħodu aktar attenti bħat-tfal kif konna ngħidu meta konna l-iskola, Amen, alleluja. Bless you. Bless you. U Mariella u Pastor Gordon nirringrazzjawhom minn iħnetnet ta' qalbna għal dak kollu li jagħmlu magħna, l-opportunitajiet li jtuna u il-grazzja li nistgħu nikbru wkoll f'din il-Knisja u naraw il-pjan tal-Alla jseħħ għalina. U għal dak li Alla jrid. Għal-fannu wkoll plista, tfijuli, għax idejjaqni. Mela. Iva, imbirkin ħafna b'din il-preżenza qaddisa tal-Alla malli tidħol ġew vera. Tħossok li diħer ximkien safe, diħer ximkien sikur, li tista' tkun at your ease ek, tista' tkun komda, tista' tkun int ek, libera ma tridx tkun tirreċta, tkun int nifsek. Hija knisja mbirka, hija knisja minn Alla u il-koll nemmen li nafu u ninsabu id-dinja fi xini, għax kulħadd ewer, sewa speċjalment aħna li għandna l-Ispiritu Santu, kemm niddixxernu iżjed il-moment and the time li qegħdin fih bħalissa, però dak m'għandux għalfej lilna l-Kristjani ibeżżana sa ċertu puntu laqqas jinkwetana. Il-pastor semma li se jsir il-konferenza dal-waqt, 15 oħra prattikament tibda. Hija il-konferenza fuq il-fidi, Faith Explosion, u ovvjament din issir biex aħna l-koll nitilu minn livell li qegħdin fih, ma nibqux hemm u nitilu f'livell ieħor. Għandna bżonn, Ġesu illum il-messaġġ li tagħna, għandna bżonn verament ma nibqux fejn aħna. L-iktar qed inħossuna stakk fejn aħna, ma nikkomodawx lilna nfusna u nedu jiena semna sal le. Issa, hemm bżonn li nimmaturaw. Plus li għandna l-grazzja ta' din il-konferenza, ukoll il-kors li semma l-pastor, għax taqt insemmih ukoll, is-sitt pilastri tal-Knisja, tal-fidi Kristjana, inħeġġiġkom biex tagħmluh. Għal raġuni li forsi tedda fuq xinu, sitt pilastri tafu xinu huma l-pilastri huma. Dawk li jżommu binja ma tisfrundax, ma taqax, jżomma soda. Issa, il-Kristjaneżmu li aħna nitalmu f'dan il-kors, huwa biex aħna jiġri x'jiġri, ġej fid-dinja, all right, ħanibqu sodi. Imma di ma nistux noħduha for granted. Irridu namlu xi ħaġa. Għaliex? Għax inut li ngħidu isma' jiena Kristjan, l-Alla nafu u jafni u inħalli kollox għaddej. Le, ma jistax ikun. Hemm bżonn li biex nimmaturaw nimxu bil-prinċipji ta' Alla mingħajr biża. Forsi tgħidli ma jiena ma nibżax ta'. Imma il-biża għandha ħafna forom. Alright, ma ħanix ħanitkellmu fuq it-twerwir, li ħanibża nitwerwer, imma ħanitkellmu minn biża
Li jekk ma nagħlqulix il-bib, all right, la ħanara breakthrough f'ħajti. Se nibqa' fgata u strangled mid-demonju, għaliex? Għax il-biża' huwa dak il-bib li huwa antratura għax-xitan. Bħalma l-fidi, u bil-fidi, mingħajr fidi ma nistgħux noġbu lill-Alla, impossibbli. Bil-biża' il-kontra, niftħu bib beraħ, u mbagħad il-demonju. Jiġifieri jew ma' Alla, jew ma' x-xitan. M'hemmx triq tan-nofs. Issa, f'dan il-kors, għaliex pilastri u se nsiru l-Kristjan matur li Pawlu stess fih jgħidilhom għax huwa f'Lut 6, all right, fejn jitkellem lil dawk il-Kristjani li baqgħu bil-ħalib. U ċanfarhom waħda sew, ġifieri, għallhom ma tistgħux tibqgħu tixorbu l-ħalib, issa bżonn tiklu l-laħam. Ġifieri, ħanna minna li jassirna Kristjani u daqshekk. Imma fih il-pilastru tal-indiema, l-indiema irid tkun vera, mhix nilabu. Fuq l-indiema, pilastru, il-fidi, it-tieni pilastru, li mingħajrha ma nistgħux noġbu l-Alla, fuq il-mamudijiet. Ħafna ma jafux li hemm mamudijiet, jaħsbu li hemm mamudija waħda. Imma tlieta hemm, dak nitkellmu fuqu fil-kors. It-tqejjid tal-idej huwa pilastru wkoll. Ħafna jieħdu ħlajt li ma jemmnux fih. Huwa pilastru tal-Kristjaneżmu tqejjid tal-idej għal-fejqan. Resurrection, il-qawmien. Maħnissa nibqu mejtin laħwa jew niftakru fl-eternità. Wow, ġifieri da li qegħdin fih huwa just temporanju. Aħna nkunu eternity minded. Moħna, ġifieri l-iskop tagħna l-eternità fejn se nqattawha. All right, di għandha tkun. Ġifieri għandna lesson fuq hekk u judgment. Judgment, l-aħħar lezzjoni fuq il-ġudizzju. U tajjeb tali niftakru fihom. Għax ħafna mill-aljenazzjonijiet li jġibirna d-demonju, daw il-pilastri jġibhom fi xejn. U nispiċċaw, hekk jagħmel terremot, nispiċċaw frak li m'għandux ikun fil-Kristjaneżmu, sewwa fi ħajtana. Issa, tgħidli għalfejn dan kollu, mhijiex il-messaġġ tal-lum, però il-messaġġ tal-lum li ħaniftħu fuq morru f'Salm 139, hekk joġobkom, ħanibdew minn hemm. Għaliex? Għax biex aħna verament nirċievu sija f'dil-konferenza, sija waqt dal-kors, u blajnuna talla u bil-grazza talla anki bil-messaġġ tal-lejla, irridu nneħħu ostakoli minn nofs saħwa. All right, ħafna minna qegħdin stak, ma nistux naraw ħelsien, ma nistux insibu kwiet, ma nistawx naraw breakthrough, ma nistawx infiqu, ma nistaw marbutin rabta nobis. Allura hemm xi ħaġa li rridu nittakiljaw. U jekk ma nittakiljawx l-ewwel, innutli li niddikjara l-kelma talla, innutli li mhux innutli li nitlob tax li titlob, imma forsi li niddikjara u jinnaf nistenna l-mirakli, jekk ma nneħħix din, se jkolli xi ħaġa qed iżommni. U ħanitkellmu fuq dal-waqt. Imma ejjew immorru. All right, Psalm 139, 139. Għaliex, għax l-ostakoli se jinqalaw, all right? Tentazzjoni ġejja, persekuzzjoni ġejja, imma kif Alla ħalaqna, kif ikkreana, irridu nżommu ġo moħħna biex meta niġu f'dan l-istat niftakru, jalla dan is-salm li ħanaqraw u nifmu, niftakru minn aħna. Niftakru Alla x'ħalaq, Alla x'ikrea fina. All right. U il-missier il-gideb li skon Ġesu f'John 8:44
jgħid li x-xitan huwa missier il-gideb u tant huwa expert, all right, fil-gideb li il-gideb tiegħu they seem real għal ħajjitna. Tarhom reali. U x'jiġri? Iġibu l-biża'. Ħanitkellmu fuq il-biża' llum. U jalla l-mulej jiftħinna qalbna ħalli il-kol kemm aħna noħorġu meħlusa minn hawn ġew. F'kull forma ta' biża' x'inhi. Okay? Mela, ħanaqraw is-salm u naraw il-mulej x'jirid jgħidilna llum bih. Mulej ħanibda minn vers 1. Niftakru li dan kien David, right, li Alla kien jafu u Alla jaf lilu. Għat li ma kienx jaf iktar il-meaning tal-intimità li għannaħna mal-mulej imma kien jaf xini intimità kif ħanaraw. Mulej, int tarbilni u tarafni. Int taf kollox dwari, mulej. Mela, Alla, ħanaraw kif l-inna krejana. Alla krejana li ma jitlaqnix wahidna. Jaf kollox dwarna. Naddu x'qed naddu, he knows. All right? Int taf meta norqod u meta nqum. Int taraf mill-bot ħsibijieti. M'hemmx ħsieb li għaddi minn hawn li Alla ma jafux. Whatever it is. Int taf kull moviment ta' qalbi ma ħadd ma jista' jitħaqqballa u ta' ruħi tifhem kull ħsieb minn qabel jidħol f'moħħi. Mamma mija. Jiġifieri Alla kemm huwa penetranti ġo fina kif ħalaqna. Int tara fil-mixi u l-wafqin tiegħi. Triqati kollha int tafhom sewwa. Inkun għadni laqqas lis-sint il-kelma meta int mulej tkun diġà tafa kollha. Mela din hija intimità. Il-mulej qed jgħidilna jien ħlaqtek biex inkun intimu miegħek. Mingħajr din l-intimità maħniex sa naslu mkien. So il-mulej qed jgħidilna kollox. Anke qabel titlobni nafsa titlob. Għalhekk qed ngħidlek itlob għax nafsa titlob. U diġà preparajtlek is-soluzzjoni. Diġà naf. Ara x'Alla għandna ta'. Dawra mejt inti tħaddanni u tqedli id-dejk fuqi. Mela diġà preparanna futur. Ejjew inżommuha f'moħħna really aqbduha di tal-lum. We need this word. Għandna bżonna din il-kelma. Fid-dlam li qegħdin fih. Ħalli ma noqogħdux we grope in the dark. Right? Nafu minn aħna u fej aħna. Mela diġà preparajt li futur milej tmexxini qiegħed hemm biex tħarisni minn dak li jista' jfixkinni fil-futur u dak li jkun ġrali fil-passat. Jiġifieri sija l-passat, sija l-futur, kollox fideh. Bil-barka tiegħek fuqi. L-erf tiegħek mulej tal-aġeb ma nwassalx għalih. Oli wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Imma sadattant jgħidilna f'Ġakbu 1 vers 5 itlobni l-erf u nagħtihulek. Jiġifieri dan l-erf oli li qed jgħid hawnhekk wisq tal-aġeb mhuwiex l-erf tad-dinja. Mhuwiex l-erf li ħansibu minn xi bniedem u minnu għandu kemm għandu skola, għandu kemm għandu edukazzjoni. L-erf ta' Alla huwa sopranaturali. Għal dat tip ta' erf aħna maħluqin. Ma nistax insolvi l-problemi tiegħi bl-erf li tagħtini id-dinja, bl-erf li jagħtuni il-professjonisti, irrid nibni ħajti bl-erf sopranaturali. Dan l-erf li qed jgħid oli wisq. Dak li ma jistax jgħinna fih il-bniedem, dak li jaqta' qalbu minnu l-bniedem, Alla jista' jwettqu kull ħin u kull mument. Dak l-erf tiegħu. Halleluja. Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek mulej? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek, mill-preżenza tiegħek. Ħafna jaħsbu, right, speċjalment jekk ikunu Kristjani,
il-mulej kollu ħnina. Li xi kultant nistgħu nagħmlu xi ħaġa l-emmulaw u tgħaddi u l-mulejja laqajn waħda. Ninsew li l-mulej il-preżenza tiegħu qiegħda kullimkien. Ma jaħrablu xejn. Kollox esponut. Anke nkunu waħedna x'imkien. Ejjew niftakru għadi. Għal Alla m'hemm xejn moħbi. Jekk nitla fis-smewiet emmint. Jekk nimtet fl-art fil-qabar emmint ukoll. Xejn ma jisseparani minnek. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-seb, shining dawn, ġifieri s-seb, meta titla' x-xemx. Jew inkella mmur nammar fitru fil-baħar. Hemm tkun tistennini, ġifieri m'hemm l-ebda min tarf sa tarf. M'hemm l-ebda rokna li Alla mhux qiegħed hemm. Hemm tkun tistennini lili u lilek. Hemm ukoll titlaqli idejk, jiġifieri hemmhekk tħallini nażel. Alla jħallina nażlu. Araj, jitlaqli idejk u taqbadni l-leminija tiegħek. Jiġifieri mmur fejn immur, hemm idejk tiggwidani. Il-qawwa tiegħek fuqi. L-awtorità tiegħek fuqi mulej. Jekk ma tħallix l-awtorità Alla fuqek, m'għandekx protezzjoni. L-awtorità li dej Alla imma qed jgħidlek qiegħda fuqek hekk ħalaqna, jekk m'hemmx l-awtorità idejh fuqna għax ħarġna aħna minnha. Mhix għax mhux qiegħda fuqna min-naħa tiegħu. Jekk ngħid ħajaħbini dlam, ħajkun li d-dawl lej madwari, ġifieri jiena impossibbli li nisparixxi minn quddiemek mulej. Jew inkella jekk nitlob id-dlam jaħbini għax il-preżenza tiegħek qiegħda kullu mkien. Iġġib id-dawl anki fid-dlamijiet tiegħi. Mela il-preżenza tal-Alla qed jgħid, no matter what ħajtek x'inhi, fiha x'fiha ħaġġiblek id-dawl. Importanti l-preżenza tal-Alla f'ħajjitna. Noqogħdu attenti, mhijiex worth it għal xejn u għall-ebda raġuni li nitilfu dik il-preżenza tal-Alla. Għax jiġġibilna d-dawl fid-dlam, għaw biżżejjed dlam. Ma nkomplux inżidu aħna. Anqas id-dlam ma huwa dlam għalik illej jiddi bħan-nar. Id-dlam bħal dawl għalik. Issa għal da ġejja. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġu fommi int insiġtni. Mela, insiġtni. Għaqdek. Jiġifieri mela Alla għamilna kompluti. Alright? F'ġu fomna għamilna kompluti bi-spirtu ġofina, l-ispirtu diġà qiegħed ġofina mill-konċepiment, batinna l-anġelu kustodju biex iħarisna. Mela Alla għamilna kompluti. Issa, inrodlok ħajr għax b'mod tal-aġeb għamiltni u tal-aġeb huma emejja l-idejk tiegħek u ruħi int tafa tajjeb. Bl-Ingliż, fearfully and wonderfully made. Issa, grazzi mulej li għamiltna fearfully and wonderfully u għetlu ma xinu fearfully. Kif għamiltna fearfully xieġifiri mulej? Fearfully and wonderfully made. Forsi jinnaf għaw min jgħidli tajjeb dak li hemm miktub imma ma tafx minn xi għaddejja. Xi tkissir għandi dak kollu li qed tgħid għalija kollu fantażija għax għaddejja minn tkissir u minn tfarrik u minn toqol u minn dwejja u minn uġieħ. Minn dan għaddejja bħalissa. Imma b'daqshekk ma jfissirx li dan mhux vera li int ma ġejtx ikkrejat b'dak il-mod. Jiġifieri li b'xi mod l-għadu qed ifixkel. L-ostakolu tal-biża' daħal fin-nofs. Issa, alright, Alla ħalaqna hekk qabel id-dnub kif rrid li aħna ninħalqu sewwa. Issa, meta sar id-dnub, ovvjament daħal id-demonju fin-nofs
u gerfex il-pjan. Imma xorta Alla kellu l-pjan ta' salvazzjoni għalina, il-kol, grazzi Ġesu. U għalhekk il-mulej tagħna dan is-salm illum biex ifakkarna li le, ħadd minna mu minsi, ħadd minna mu moħbi, ħadd minna mu mwarrab. Aħna qegħdin f'dan l-istat. Għalih. Issa sta għalina sa nagħmlu biex nimxu f'dan l-istat. Għax Alla ma jikdibx. La qal li għamilna hekk għandna nkunu. Sewwa, mela, itlob il-mulej bħalissa u għejdlu mulej. Nitlob li din iż-żerriegħa li qed tiżra fija ma titlaqnix. Imma f'kull sitwazzjoni li ħaniffaċċja tibqa' hemm ingranata u toħroġni rebbieħa f'ismek mulej Ġesu. Amen. Mela, li inti tgħid hekk hija gidba tal-għadu. Għaliex? Għax dan is-salm qed jitkellem fuq l-omnipreżenza tal-Alla. Jiġifieri Alla dejjem preżenti bħalma smajtu, ma jaħrablu xejn. U l-omniscienza ġifieri jaf kollox. Issa, jekk aħna m'għandniex relazzjoni mal-Alla, jekk aħna maħniex imweldin mill-ġdid, di mhix ta' komfort għalina. Ħadd beżżana. Immaġinaw. Jekk aħna maħniex imweldin mill-ġdid, maħniex tiegħu. Sa ngħid, ommi ma, Alla qed jarani x'qed nagħmel, jaf x'fejjin, jaf kollox, qiegħed mi jarf kullimkien, mhijiex ta' komfort għal dak li jrid jinħeba. Għalina hija grazzi minn Alla li aħna jaf li għandna l-preżenza tiegħu li huwa omniscienti, imma fjerfu li għalhekk għax tant aħna magħmulin perfezzjoni u bid-dettall u li Alla jgħid fl-ewwel Korintin 6:19-20 ġisimna huwa tempju tal-Ispirtu Santu. Fejn tista' tmur iktar minn hekk? Għandek l-Ispirtu ta' Alla fik. Daqshekk huwa speċjali. Ġisimna għandna l-Ispirtu ta' Alla fina, dik waħda. U number 2 kol 1 Corinthians 3:17, jekk xi ħadd jeqret it-tempju tal-Alla, Alla jeqret lilu. Għax qaddis u it-tempju tal-Alla li huwa intom. Mhux qed jgħid għall-ġeblaw. Ġifieri fearfully made. Jekk ix-xitan jiġi ibeżza bil-gideb li aħna magħmulin mod ieħor, ara jien kapaċi għal xejn, jien ma nasal imkien, kon li bl-inferiority complex, nibża nitkellem, nibża nevanġelizza, nibża hekk. U nibża li ma nleħħaqx, ma niġix il-Knisja, il-biża jieħu ħafna forom. Ara, da kollu gideb. Ara, imma meta inti tiftakar li hu inti magħmula fearfully and wonderfully, that should scare him. Għandha tbeżza lilu mhux int tibża. Fakkru minn int, ħajibża hu. Ġifieri, għandek x'għandek, hemm xi ħaġa li biha tista' taqla dan l-ostakolu li ħan nitkellmu fuqu. Issa, jekk aħna mbagħad imwildin mill-ġdid, imma nilagħbu man-nar, tiġi għar. Di għandna x'nibżgħu wkoll, ġifieri, ejja ma noqogħdux nagħmlu l-kompromessi dik tgħaddi, dik ma tgħaddix. U iwa għax hekk u iwa x'hekk. Nissejjaħ Kristjan. Mamma mija tal-biża'. Tara ċertu Kristjani jgħidu li huma Kristjani anki fuq it-television. Dil-ġimgħa xokkjajt ruħi. Nara Kristjan. Oraj. Ikanta. U min kellu miegħu jagħmlu ċertu xeni wkoll li ma jġibu l-ebda glorja l-Alla. Li kelli nitfih. Tqallajt. Ma nafx kien xi ħadd kien qed jara,
Imma Kristjan magħruf dan. Qed imma jaħasra. F'liema livell qed jaqa' l-Kristjan. X'biża'. Inti hekk inti msemmi għall-isem tal-Alla. Kif mbagħad iġġib shame on him b'dawk l-attitudnijiet tiegħek? Daw ukoll m'għandniex għax daw għandna x'nibżgħu mbagħad minn Alla. Żgur li għandna x'nibżgħu. Irridu nagħtu rendikont ta' dan. Tal-biża' x'jedilna f'Revelations 3:20 u dik qiegħda. Jiena nobżoq lil dak li hu bieret għax da bieret. Hekk inti tkun taħraq għalih, ma tagħmilx dak l-affarijiet. Għad jiġi żmien li Alla jobsqok minn ħalqu tal-li int qed iġiblu xejn, mistħija, diżonur. Mela din għandha tkun ta' biża' kbir ukoll. Meta niftakru li xi darba ħanidru quddiem Alla, imma dik hija biża' li ħelti sa ċertu punt. Jalla taqbadna. Ħalli ma nibqgħux f'dak l-istat. Jalla, taqbadna. Ħalli ma nibqgħux. Ġifieri nistgħu b'xi mod nagħlqu dal-bieb. Għax fil-fatt dan il-messaġġ hekk jismu nagħlqu kull bieb għal biża'. Dan it-tip ta' biża' nistgħu nagħlqu dal-bieb billi nirranġaw is-sitwazzjoni. Ma nibqgħux ngħixu u nġibu skuża għax ma nistax, ma nidnibx, u għax ma nistax hekk. M'għandix dik is-saħħa, m'għandix dik il-qawwa u Alla jifhimni. Li żgur. Alla għamlek kif rajna, għalhekk għamilna dak is-salm. Għalhekk bdejna bih biex nifhmu Alla kif ħalaqna. Ġifieri, dak huwa li Alla ried, dik li jistenna li sa jsib meta jiġi biex joħodna miegħu. Imma kemm irridu naqtfu. Mela. Another promise of God. James 4:7 jedinna. Submit yourself to God. Ġifieri di ħafna kemm neduha. Issottometti ruħek li Alla. Oqgħod ar-rieda tal-Alla. Iqaf lix-xitan, għalaqlu l-bieb. Ħalli hu jaħrab minnek. Ġifieri iva, jista' jibża' u jaħrab minnek. Jekk aħna nagħmlu r-rida tal-Alla, imma r-rida tal-Alla orrajt, nista' nkun naf x'hemm miktub. Nkun naf ir-rida tal-Alla u nagħmilha. U nista' nkun ikolli dik ir-rejma word li Alla qed jgħidli għalaq dak il-bieb. Għamel hekk f'dak il-post tmurx, tarax dak it-television. Ejja l-Knisja, għamel ħin miegħi ħankellmek. Tibqax busy kif int, busy. Ħafna drabi x-xitan mhux iġanna nidimbu, speċjalment aħna l-Kristjani li tarida tajba li ma rridux nidimbu. Mhix iwaqqana f'xi dnub oħxon, imma iżomna busy biex la naqraw il-kelma, ma niġux il-Knisja. All right, bla paċenzja, m'għandix ħin għalih, u nispiċċa ir-rejma word dik li jrid itini għal xi sitwazzjoni, għal xi jrid inneħħi minn ħajti, kif se nelemina l-biża' minn ħajti ħalli nara l-breakthrough tiegħi ma tasal qatt. Dak xogħol ix-xitan. Issa maħniex qed nagħmluha u qegħdin ngħixu dit-tip ta' ħajja li qed ngħidu. Ta' dwejjaq. Ma nafx kif se nsolvi l-problemi. Ejja tortana. Għax għandna bieb minn fejn nistgħu ngħaddu u għandna bieb x'nistgħu nagħlqu. Ejja choice. Ħafna drabi choice li tagħna l-mulej hija diffiċli ta'. Hija diffiċli ħafna. Speċjalment fil-ħajja li qegħdin ngħixu fiha hija diffiċli. Mela jekk aħna nagħmlu r-rida tiegħu, il-bieb jingħalaq. Job, l-ktib ta' Job 3:25-26 x'qal. Għax dak li nibża minnu jiġi fuqi u dak li jwerwirni jilħaqni. M'hemmx kwiet rest għalija, lanqas hemm sliem għalija, la dejjem bl-inkwiet ma nistrieħ qatt. Attakk wara attakk.
Il-persekuzzjoni vera ġejja, imma intom taħsbu li aħna maħluqin biex noqogħdu bla kwiet, biex noqogħdu without rest. Il-ħin kollu u inkwit ġej u liħor insolvi u ieħor ġej. Le. Sewwa, jekk qed jiġri hekk, hemm xi ħaġa, all right, li inti forsi qed tgħid isma' għalija qed tgħid għax jiena bħalissa għaddejja minn dal-affarijiet, kieku taf l-oqla li għandi bħalissa jista' jkun, imma hemm soluzzjoni għaliha. Hemm soluzzjoni bħalma qegħdin ngħidu għaliex għax mhux hekk ġejna kreati aħna. Għadna kebrajna f'Salm 139. Salm sħiħ. Ġejna kreati b'dak il-mod biex Alla jżomna taħt idejh, fuq idejjem magħna, jafx qed naħsbu, jenna, jfejjaqna. Hekk. Jiġifieri iridna dak l-istat. Issa. Mela x'jiġri? L-ewwel manna nagħmlu, x'ħa nagħmlu? Għax faċli tgħid, u iwa is-sabiħ biss, ma sa nagħmel. L-ewwel net, get rid of anything. Mela inti trid l-ewwel net tneħħi dak kollu, all right, li qed jagħti entratura f'ħajtek lid-demonju. Tgħidlu jien għandi l-bibien kollha magħluqin. Taħseb? Jekk id-demonju niftħulu l-bib bil-biża, ma jfissirx li għax mit-twerwir, jista' jkun bil-worrying, bl-ansjetà li ma nleħħaqx nagħmel ċertu affarijiet li mhux sanfiq, li mhux vera jisma' talbi l-mulej imma jista' jkun vera. Ġifieri dawn huma affarijiet li jekk ħanibqa' nowden fuqhom, ħajjinfetaħ li bib. U x-xitan jidħol. U l-breakthrough ma narax. Ħanaraw eżempju issa kif ġara dan u kif issolvit il-problema. Imma qabel xejn, irridu neħħu il-mindset, isimgħu l-ħafna jiena nistudja dil ħaġa fuq il-biża' għax il-biża' kienet issue f'ħajti u ċertu esperjenzi li dal-aħħar kelli issa kienet ħaterġa' taqbad tolli ras għall-biża'. So għamilt punt li nitfaħħa taħt saqajja u għattilaq f'isem Ġesu Kristu ma jirnexxielekx tqum f'ħajti. Għax naf kif tirvinak. I mean, il-panic attacks la tikol, la jħallilek aptit toħroġ, la tżomm ruħek, la titkellem, la titlob anki l-Alla tabbanduna, xaqol qas aptit ma jkollok li tisimgħu li taqra għax tarħasejjiet. Hekk jagħmel il-biża'. Ara kemm hija demonic. Hija demonic. Allura, I made sure li ma nħallijiex tirkeb u grazzi mulej elibta. Elibta, taf biex elibta bil-kwiet mal-mulej. Anki meta ma kellix aptit. Meta ma kellix aptit, meta ma bdejtx nifhem ċertu affarijiet. Anzi moħħi beda jagħmel u jimmaġina u li jrid. Fimt, trid tagħmel storja int għax jekk ma jkollokx kuljum il-gwida tal-mulej li d-drittak, għax forsi tkun sejjer lem, tibqa' sejjer lem, tibda x'jibda jagħmel? Jibda jitfalek f'moħħok. All right. Affarijiet li inti tibqa' towden fuqhom. All right. Dawk ma jġibukx. Dawk ma jistawx għalik. Dawk gidbulek ta'. Dawk, fimt, jibda jiżra dak il-ħafna affarijiet. Inut li ħatmur titlob, u mhux mitluf, m'intix ħatleħħaq ħafna affarijiet li ma jħallukx tibqa' sana ngħidu aħna your mind, moħħok ma jibdix jiffoka sew, vera? U l-ar ħaġa li jista' jġrilek tkun overwhelmed. Ma tafx minn fejn ħatibda. Issa, jekk aħna nibdew balla il-grazzja kbira li jagħtina, everything follows, jiffollowja smoothly. U meta bdejt naħseb fuq dil-ħaġa, il-mindset. Mela, il-biża tista' tiġi b'mindset li intħallejt. Per eżempju, tista' tkun
trobbija tiegħek fil-familja, pereżempju, jkollok ġenituri jagħmlu kollox bi kbir. Ir-raġel jagħmel kollox bi kbir. Allura le, grazzi mulej għalik kanzi. Iġifieri, le. Imma le għaw irġiel ġibu jistreċċjaw ma ta' tkun il-mara, anyway, ikollok il xi ħadd iġiba bi kbira, allura inti dejjem tibqa' qisek li kull ma jiġri flok tgħid praise God, jiena għandi il-weapons kollha biex nġiba taħt saqajja di, tibda towden. Anke isma' anke jekk għandek tvistu tħalli t-television mhix hawn. Intom tafu, x'tisma' fuq it-television? Dwejja, gwerer, mart. All right, Anki entertainment issa, tista' tara għax mxajtan. Kull entertainment li jiġi, kollha jagħtu glorja x-xitan. Edin sew, tara entertainment ma tista'. L-MTV, jekkux dali kien hawn l-aħħar l-Olympics, l-Eurovision. Konsert saw Malta, Alla jbierek. Tibda tgħid, kullimkien iffiltra. Imma ġo ħajjitna ma jiffiltrax f'isem Ġesu Kristu. Alleluja. Mela, il-mindset, all right, titkun li aħna rebbiħin fuq u kull żerrija li jitfa' f'moħħna aċċat. Ħatal il-bib. Dik waħda. Issa, iġġeddet moħħok bil-kelma. Għaliex Pawlu jinsisti? Ġeddet moħħok. Għaliex? Għax ma ġejniex. Issa bidnub, all right, għax Alla krejana perfetti, kif rid jikkreana, imma permezz ta' dnub, moħħna issa, all right, qiegħed programmat mod kif tit id-dinja u kif taħseb id-dinja bil-biżat kollha li ġġib magħha. Imma jidinna ġeddet għaliex għax il-kelma talla ma fiex la biża, la fija mart, la fija katini, la fija dwejja, la fija x'jadulu da kontra l-ħelsin, irbid. La fija. Allura ġeddet moħħok dan il-mod. Ħalli int tgħix hekk. Alla volja kontra l-kurrent. Imma ma jistax ikun seqlem u seqlaw. Ġifieri, jekk minn banda rrid nara xejn fuq it-television ma jaħrab li xejn, orajt minn dak li qed jiġri fid-dinja, rrid nibqa' adjourned minn dak li qed jagħmlu nuħu sew. U mill-banda l-oħra, nieħob niġi l-Knisja għax meta jkolli bżonn ninħeles, ikollu bżonn nittalb jitolbu fuqi, fim, hekk sewwa ma tistax tgħix hekk, imma ħafna Kristjani hekk qed jgħixu dan. Hekk qed jgħixu. Għalhekk maħniex naraw il-qawwa talla taħdem kif irid fil-Knisja. Ejjew inqumu qawma minn hemm l-aħwa. Ħalli minn issa l-qudiem naraw il-qawwa talla. Ma noqogħdux komdi kif aħna. Law innek mhux qed inġibu glorja l-Alla. Taf li ħafna minn meta jiġru affarijiet għax inħallu x-xitan jidħol mill-bib. Ħafna mid-drabi jeħel Alla mbagħad. Għax ma narawx ir-riżultat li nkunu qegħdin nistennew. All right. U anke n-nies tad-dinja li jkunu magħna, mbasta daw kollhom talb, mbasta daw kollhom dikjarar, mbasta. Mbagħad ma narawx dak li u ma nġibux glorja l-Alla, u ma nkabrux saltnatu, anzi jistmerruna. Tal-biża. Jiena qabdet niroda ma jiena nagħmel dan il-messaġġ, emnuni. Jalla l-mulej jaħdem fikom bl-istess mod. Għax il-biża, orajt, hemm il-biża talla, hemm il-biża li qegħdin insemmu. Il-biża hija xi ħaġa li għandna naħduha bis-serjetà ħafna. U it-talb. Ħanedilkom di. It-talb awtomatikament iserraħ. Meta titlob qalbek tistrieħ. Ħanedilkom esperjenza li kelli ma' missieri il-bieraħ. Mela l-rat l-ula mort naraħ l-isptar u grazzi mulej għal-bibin li qed jiftaħ fejn qiegħed
Rajt il-home li qiegħed għax is-sandunajti u għannu qiegħed ġo home imma Alla jbirku. Għax ara kemm tlabt li naraħ tal-mulej. Għavolli ħobb il-mulej imma kien hemm ħafna idolatrija bħal ħafna mid-nies anzjani sewwa statwi u rużarji u affarijiet li insomma, anyway, li fil-Kristjaneżmu aħna nixtiequ li naraw il-familjari tagħna iktar maturi, sewwa fiha l-kelma. Imma kont qiegħda hemm u bejt naraħ isu dawn hekk. Daqsxejn kwiet. U qedlu u kemm ilu hemm grazzi mulej edna talba tas-salvazzjoni. Serraħt rasi, iwa, għandi rasi mistrieħa, isejjaħlu meta jsejjaħlu l-mulej, naf li issa tiegħu. Jiġifieri, imma meta nkun hemm kultant ngħid ħanerġu nadduha di. U bekk bil-ħaq Mario wkoll nagħti glorja l-Alla. Kull wieħed li hemm ġew fis-sala illum kulħadd jaf bil-mulej. Alleluja! Grazzi Ġesu, il-bibin li jiftaħ fejqa emnuni. Meta naraħ sejjer fuq wieħed u fuq liħor kemm ħafna ma jafux bin-nersis b'kollox. Sewwa, imma ejt illum mhux kuljum kważi mmorru. Ejt illum, ejt għada, ejt bitada. Fl-aħħar tiffiltra. U grazzi mulej, kien hemm anki min kien ta' Ġehovah. U blajnuna talla l-kelma waslitlu, mbagħad ma rajnieħx iktar, imma l-kelma ħada. Glorja għal Ġesu. Imma ħankompli fuq ta' missieri. U qedlu x'għandek kemm qed narak dawn. U qalli mhux dejjem is-soltu u dal-affarijiet. Qedlu tix nitolbu naqra ħi. Iwa ta' qalli. U rġajt għamilt it-talba tas-salvazzjoni qasira kemm jista' jkun. Qatlu wejda warajja. U qala warajja. Kif spiċċajneħ xelu. Għalli, kemmu sabiħ il-mulej, għalli ktibili mar. Għalli insiba kuljum. Jaħas, għax ma jaqrax daqsek. Ġifri titkun qasira. Qatlu iva, inġibilek, imma xrid ngħid, tant feraħ u sakemm ġejna biex tlaqna, il-kelma rċivija, baqa' jgħid fuq kemm iħobbu lill-mulej. U jinsa sewwa, il-lela mmur għall-Knisja u nirringrazzjah. U baqa' jgħid. Anki kull min beda jaqaf ma' ġembu. Itolbu l-mulej ta' int, itolbu għax il-mulej iħobbna. Bdejt ngħid imma jaħsra l-innoċenza. Meta bniedem m'għandu xejn. M'għandu xejn iktar f'ħajtu kif inhu issa qiegħed hemm, ħlef lil Ġesu. Imma kif leqgħu għamlet effett fih. Ġifieri meta rajtu hekk, sakemm ġejna biex tlaqna, tlu kemm int kbir mulej, issa la nerġa' mmur għada noħordu dik il- U għanzi inti iktar minn waħda ħajkollu xi qassam. Ġifieri, hekk jiftaħhom il-bibien il-mulej għas-salvazzjoni. U ħaġa oħra li xtaqt ngħidilkom, ma tantx kont nitloba, imma l-mulej qal li itloba. Lord, give me souls. Da vera dal-aħħar ħassejt li għandna nitolbuha, mulej tini l-erwieħ. U taf kif jiftu? Il-bib, forsi aħna ma morrux nevanġelizzaw. Ma fimni, grazzi mulej għal daw li jmorru jevanġelizzaw fit-toroq. It's a great deed, voldiri hija xi ħaġa hija don mill-isbaħ. U grazzi mulej għalija. Imma jgħidu aħna li ma morrux. Imma jista' jiftħilna bibien oħra. Just tell him, Lord, give me souls. Itlobilu. Hija talba qasira imma effettiva. Hija effettiva ħafna. Mela, qedtilkom dik għaliex, għax it-talb hija arma. Jekk ma nitolbux, m'hemmx għalfejn tkun fit-tul, imma just make sure li m'hemm xejn iktar importanti għalik. Ħlief Alla. Ħlief l-affarijiet Alla. U taraħ jaħdem. Taraħ ineħħilek il-biżat, taraħ ineħħilek l-impossibilitajiet minn ħajtek. Bit-talb, għaliex għax il-biża il-limitazzjoni tħalli l-Ġesu barra.
il-ġesu tħallih barra, ma jistax ikollok il-ġesu, għax ġesu bil-fidi biss. Sal-fidi hija kontra il-biża. Il-biża li iġib ix-xitan. Nixtieq qabel nagħlqu nitkellmu b'eżempju li seħħ fil-Bibbja u kif dan il-profeta Elija x'fuq ħa nitkellem induna bil-biża u kif elimina minn fuq mara. Ejjew immorru l-ewwel Slaten 17 minn 8 sa 16 sa jaqna. Il-mulej kellem lill-Elija u qallu u mur f'Sarefta ta' Sidon u woqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Mela Alla ikkmanda l din il-mara biex titimgħu diġà. Qam u rħila lejn Sarefta. Kif wasal ħedfej bib il-belt kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. U Elija sejħilha u qalla jekk jogħġbok, ġib li biqja bela ilma x'nixrob. U hija u sejra, Elija raġa sejħilha u qalla ġib li wkoll jekk jogħġbok, kisra ħobs fidejk. U din wieġbet u qaltlu, ara, daqs kemm ħaj il-mulej Alla tiegħek, m'għandi xejn ħasra maħbuż, maħmejt xejn. Abdat iqef ġarra u ftit żejt fil-kus għandi, kull ma baqali. Ara, edha niġbor biċtejn ħatab, issa nħejji xi ħaġa għalija u għal-ibni nikluha u mmutu. Mela di, hekk faslita. M'għandi xejn, issa ħaniklu l-aħħar naqra jien u t-tifel, m'hemmx triq oħra u mmutu. Imma Elija weġiba la tibżax. La tibżax Alla dan, mur u għamel kif qedtli, tibżax, mur u għamel kif qedtli Alla. Imma qabel tagħmel dak li qed tgħid. All għamil li ftira żgħira għalija u ġibieli. Ġifieri di nistħajjilha tgħid isma' da mhux qed jisma' x'qed ngħid jien. Xilba dof qed jibatni nagħmel il-ftira meta jien mejta, jien u ibni kważi għaw. Mhux hekk nirraġunaw aħna. Imma din, imma l-imma diki, issa aħna se nażlu li ma ħankunu. Jew din il-mara li ħatejt imma da x'inhu? X'ħasibni da? Da miġnuna ma nafx x'inhu jgħid. Jew ħankunu bħal din mara x'għamlet? Din marret u għamlet kif qalilha. Mela Elija, anzi qabel marret, u Alla qabel għamel hekk, għamel għalija l-ħobża u ġibieli. Imma mbagħad għamel għalik u għal-ibnek. Alla, rata bizbiċċa. Għax dini il-kelma tal-mulej li għandi għalik, ħanejdlek, vera Alla tibżax, imma Alla kelma minant il-mulej ukoll. Alla il-ġarra ta' tqiq ma tintemx. Qatt. U l-kus ta' żejt ma jitbattalx. Sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż għax ftit qabel kien talab li tieqa' fix-xita. Emmanuel. Jiġifieri ta' kelma Alla tibżax għax il-ġarra ta' tqiq mhux se titbattal u laqqas il-kus. U di jemnitu. Issa, setet memnitux u kella biex, imma għazlet li temnu. U marret u għamlet kif qalila. Marret għamlitlu dik il-bicċa ħobs, anki jekk hemm bina fin-nofs, jaf imut bil-ġuħ. Damu jiklu għal żmien u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus ta' żejt ma tbattalx. Kif kien għal il-mulej permezz ta' Elija. Iġifieri, Elija ta' kelma l-dil-mara. Emnita u l-miraklu seħ. Kieku dil-mara ma għamlitx dak li qal Elija, il-miraklu ma kienx seħ. U Elija, induna ta' dak il-profeta li kien
Elija, rajt bl-ispirtu talla, induna li kellu jelemina l-biża l-ewwel, inkella il-miraklu ma kien se jseħħ. U di għandha tkun ta' talima lina min jaf kemm il-miraklu. Il-mulej rid jagħmel magħna u mbagħad għax illimitajnieh bil-biża kif irraġunajna aħna. U le ma jistax ikun il-mara ħajmut li jibni jekk ħanisma' minnek. Min jaf kemm irraġunajna hekk il-mulej ridna nagħmlu xi ħaġa imma żammejna lura għax aħna penġejna stampa kif ridna aħna li tista' tiġri. Mela Elija nduna li kien hemm issue ta' biża. U lil din il-mara mal-ewwel tneħħi dak l-issue biex imbagħad meta neħħietu il-miraklu seħħ. U min jaf kemm tlabna l-affarijiet u ma rajniex answer. Għax forsi taħt irraġunajna b'moħħna fil-karnalità tagħna u ma ħallejniex is-sopranatural tal-Alla. Għaliex, forsi ma smajniex waqt li suppost qegħdin nisimgħu. Forsi kien hemm profeta tal-Alla. Alright, bħalma kien hawn u ma tajniex kasu. Anzi żebil l-ħnieħ. Tmejjilna bih. U żebil l-ħnieħ. U dak fi xifem. Iġifieri daw affarijiet li jiġru. Unkunu tlifna l-opportunità, il-miraklu li Alla jkun irid jagħmel magħna. Għaliex? Għax hekk moħħna ħaseb. Imbilli ħanadukom, imbilli Alla qala jew rieda li u imur għandik il-mara u tħejjilu l-ikel li kieku imbilli rieda ma kien issesseħ. Ġifri, dak li Alla jrid, alright, ma jsirx awtomatikament. Jekk aħna ma nagħmlux il-parti tagħna. Issa, għaliex qed insemmi l-biża? Għax il-biża hija r-root ta' kollox. Once li int neħħejt il-limiti tiegħek, dak li qed tillimita l-Alla għalih, kollox jista' jiġi healing, jista' jiġi restoration, jista' jiġi whatever li tibda titlob, finanzi li jkollok bżonn jista' jiġu. Għaliex? Għax inti qed tħalli l-ispirtu tal-Alla issa ikellmek, jidderġik, not by your own understanding. X'ngħidu aħna, in all our ways, in all your ways, in all my ways, I acknowledge him. Alright, mhux dak li naħseb jien. Faċli, le, assolutament mhix faċli. U trid tqatta ħafna ħin mal-mulej biex jirnexxielek tagħmilha. Għax imbagħad jibda jtik ftit kuljum u tibda tara il-qawwa tiegħu taħdem u tibda tara l-answers ġejjin. Xi ħaġa oħra li xtaqt ngħid qabel nagħlaq u la fakkari li sa ngħidha. Nhar is-Sibt kienu meta inti jettilna biex ninżlu Arkubtejna. Għamilna ħin Arkubtejna hemmhekk. U sa dakinhar, naħseb hawn ħafna jafu l-istorja kelli issue bil-Kopti 6 snin sħaħ. Bil-Koppa Tuġani u l-ebda tabib u professjonista qatt ma setu jaqbdu xejn. Ġifri, MRIs u X-rays u minn kollox sa. Imma dejjem għandek xejn, għandek xejn, kull exercise, imma l-uġieħ jien kont qed inħossu ġifieri. U għaddejt 6 snin mhux ċajta, nfittex wiċċ il-mulej, kif naf jien kont, imma kull darba nikber nitgħallem x'qed jgħidli kif jiena neħles minn dan l-uġieħ. Għax tani kelma dak li l-bniedem ma jistax isolvi, jien insolvih. U veru, il-ways li tani, glorja lilek Ġesu, solvejt din il-problema. Imma dejjem kont nibża ninżel Arkubtejja. Għax nejt Tuġani, Joħan nerġa' anqala. U nhar is-Sibt qed wara da snin kollha. Qatt le. Qed laqet nagħmel kollox, issa sa ninżel Arkubtejja. Li tant kont inħobb nagħmel meta nitlob. Għalhekk ix-xitan ipprova jittanta bi-Kopti. Kont bniedma meta nitlob dejjem Arkubtejja jien. U żammni milli noqgħod Arkubtejja, ġifieri. Imma mbagħad u nżilt hemm. U bqajt hemm wara da snin kollha Arkubtejja
Bilajru ġieħ għall-ewwel darba wara 6 snin. U għetlu, Glorja lilek, Ġesu. Dejt nifraħ għas-sempliċi raġuni li qiegħda l-kubtejja. U dak il-ħin xtaqt li noħroġ nagħti testimonjanzi hekk dak il-ħin li ħassejt dik il-qawwa fuq imma ma nafx ma raġuni ma ħriġ, imma issa qed ifakkarili li he made me whole. Ġifieri di kienet xi ħaġa ilha ġejja żmien. Imma fl-aħħar qiegħda hemm. Grazzi Ġesu, qed tussa qiegħda ninżar l-kubtejja nitolbok kif kont dejjem inħobb nitolbok. M'hemm l-ebda rabta li x-xitan jista' jżommok fiha. Kien qed iżommni fiha u kont imdejqa fiha, imma ma rnexxilux iżommni hemm. Ħadd is-snin biex wasalt, imma wasalt. L-aħwa taqtux qalbkom, għal-qulu l-bib, speċjalment bil-biża. Ġifieri għax tibża tagħmelek u tibża tgħaddi minn hekk u nibża nieħu dik l-azzjoni u niddejjaq nitkellem, nibża niddejjaq niddikjara l-kelma. Ġifieri take authority, għaraf minn int, ħuda fidejk ħajtek, dik il-ħajja li aħna qrajna f'Salm 139. Dik il-ħajja f'Salm 139. Alright, ġifieri bħal dik il-mara, l-ewwel irridu nagħlqu kull bieb. U ħanitolbu l-lejla biex il-mulej l-Ispiritu Santu għax dan kien messaġġ li suppost ħareġ fil-Holy Spirit Conference. Imma il-mulej jridu issa. Alright, mela se nħallu l-Ispiritu Santu ejja nitolbuh mill-qalb biex jekk hemm xi bieb bil-biża li taf tkun biża sottili ma tafx biha. Għaliex? Għax worry is pride ukoll. Meta aħna nibżaw għaliex għax aħna maħniex nafdaw l-Alla wkoll. So it's pride. U Alla jgħid li l-kburi x'jagħmel? Jaqaflu. So dik qiegħda fl-ewwel Pietru 5:57. Inkwiet, tħassib u gburi huma gburija dawk u Alla jirreżistih il-gburi. Issa immaġina, int mimli tħassib, mimli inkwiet, mimli attakki wieħed wara l-ieħor. Lill-Alla kontra tiegħek jonqos. Lill-Alla jirreżistik jonqos. Din hija l-verità li jrid joħroġna minn Alla ħalli aħna nkunu maturi. Mhux Kristjani tal-isem li nħallu d-dinja titħaq bina u nħallu d-dinja twarrabna u titmejjel bina. Aħna rridu nkunu fuqhom daw. Aħna rridu nurhom minn aħna. In Jesus name li naslu għal din is-sitwazzjoni. Mela, il-biża jżommok il-bot minn Ġesu. All right? Għax aptitu ma jħallilek li tidħol ma' Ġesu. Vera din. Ma jkollokx aptit. Issa, jekk ma jkollix aptit, jekk ma jkollokx aptit, mur xorta għatta ħin mal-mulej. Għaliex, għax l-aptit jiġi. Jasra ma ninsewx li Alla huwa sopranaturali. U għal fuq minn moħħna. Jekk aħna rridu neħilsu, mhux ħaneħilsu b'mod naturali, b'mod tad-dinja. Irridu ninħelsu b'mod sopranaturali. Ejja ntuħ ċans. L-Alla, intuħ ċans jenna naslu għal breakthrough tagħna. Mela, Satan keeps us busy, all right, palmedna. As long as you don't spend time with God, he's happy. All right? Sakemm, all right? Anke ma tkunx qed taduraħ ta' jew ma tkunx xi satanista, ġifieri sakemm qed isibek iżommok biżi u ma jħallikx toqgħod tisma' xi jrid jgħidlek il-mulej, xi jrid minnek kif sa jeħilsek. He's happy. Jħallik kwiet. All right? So, l-aħħar waħda, do not miss church. Timmissjax il-Knisja li tiġi għax waħda mill-li attakka dik. Kemm jaqlu ostakoli biex ma niġux il-Knisja? Kemm jaqlu ostakoli biex ma niġux għat-talb? Għaliex? Għax jaf li dik hija s-soluzzjoni tal-Kristjan. Li inti tiġi l-Knisja m'intix waħdek, taf li hawn ħafna nies għandhom biża li jispiċċaw waħedhom, nies li m'għandhomx esperjenza ta' Knisja kif nafu aħna,
Għaw ħafna nis jibżu minn jaf għax nispiċċa waħdi, hija waħda mill-biżgħat di. Meta int għandek laħwa fil-Knisja, meta għandek il-Kristu miegħek dil-biża qatt ma ħadd esperjenza. Qatt ma ħadd esperjenza, ara xi grazzi aħna għandna minn Alla. Ġifieri, u apparti kollok pastors bħal mannaħna, grazzi mulej, li dejjem iħejjunna xi ikla speċjali, jgħallmuna li toħroġ minn hawn, forsi tidħol imtaqla ma toħroġ ħafifa rixa minn hawn ġew. Sewwa, apparti dik, laħwa bejnietna ta' spalla għal xulxin. Jekk waħda muġuha tkun tiflaħ tejn oħra b'saħħitha tiftaħ tejn lil-muġuha. Sewwa ġifieri dik li Alla jrid, għalhekk irida l-Knisja. Mhux inbilli nedu xina mid-dar, nista' lil Alla nkellmu mid-dar iva tista' ma dak għattis tajjeb għalik personali imma mbagħad. Kif? Ma jieħux post li aħna nintaqgħu fil-ġa, għax hemm post għal kollox. So, x'inhu l-iskop tad-demonju? Li jżommna milli nagħmlu il-calling, is-sejħa ta' ħajjitna l-aħwa. Meta nkunu għaddejjin mill-luġieħ, meta nkunu għaddejjin mart, relazzjonijiet diffiċli, attakk wieħed wara l-ieħor, taf x'inhi r-risposta? Ibqa' għaddej b'dak li Alla qabdek tagħmel. U tafx daqqa ta' ħarta ttieħ lid-demonju jgħid m'għandix ċans magħha din. Għalhekk submit yourself to God and you will resist the devil. Għandna l-kelma, għandna promessa and he will flee. Dbeżżu u jkollu jitlaq. Mela il-gideb, all right, ta' missier il-gideb ma nħalluhx ibeżżana. Jipprova jagħmilhom reali l-gideb, imma mhumiex. Aqbad dak is-salm. Żommu fejn jidher u bqa' ftakar kif Alla kreak. U l-Alla kreak hekk iridek u hekk se jgħinek tkun. In Jesus' name. Grazzi Ġesu. Illum il-mulej irid jeħles. Mill-ostakoli ħalli nkunu preparati għal dak li ġej bil-grazzja t'Alla ħanibdew mix-xahar id-dieħel, ħajkonna ħafna affarijiet sbieħ, hekk Alla jrid, biex aħna nissaħħu. Domnik titla please. Biex Alla ikun jista' jkompli immaturana. Kemm hawn minna li ngħidu isma' irrid li inkompli nimmatura. Kemm hawn minna li jgħid jien irid inkun dak il-Kristjan matur li Alla jaħdem bija. Halleluja, grazzi Ġesu. We're in the right place. U l-Ispirtu t'Alla illum hekk se jagħmel. Hekk kif aħna issa nitolbuh biex ma nitqarqux u naħsbu li b'xi mod qegħdin kif għandna nkunu u m'għandniex bżonn għajnuna. Dik qatt. Li nkunu in the right path, iva. Imma li naħsbu, li wasalna u m'għandniex bżonn la nitolbu, la nissaħħu, u għax il-kelma nafa, u għax jien niflaħ għal kollox u x-xitan mhux se jitħaq bija. Let's think twice. Għax nies bħal daw ikun qed ifittex id-demonju, ħajamel storja bihom. Storja bihom u Alla ma jħux glorja. U dik l-ar ħaġa tista' tiġi li tweġġana lilna bħala Kristjani meta naraw l-Alla tagħna ma jħux il-glorja li jistħoqlu. Għalhekk Spiritu Santu għajdulu mill-qalb din it-talba. Spiritu Santu, nirringrazzjak li intejx fija. M'intix il-bot, qiegħed fija. U għamiltni tempju daqshekk majestus. Grazzi missier kif kreajtni mulej.
jiena nfaħrek minn qalbi mulej. Nirringrazzjak li jakkost minn dak li ngħaddi imma int ma titlaqni qatt. Grazzi tal-preżenza kontinwa tiegħek mulej. Grazzi li int taf minn xi qed ngħaddi mulej. U m'intix ħatħallini naqafaw. Illum tajtni kelma mulej li jekk jien nagħlaq il-bieb għal biża' jiena nara l-breakthrough li għandi bżonn f'ħajti. Għalhekk mulej nitolbok esponi kull biżat moħbija li jiena għandi mulej imqabdin miegħi fil-familja tiegħi li fuq ix-xogħol li nsib mulej. Biżat li huma fortizzi li ħallejt li jinbnow mulej fil-menti tiegħi. Ejn inkissirhom il-lejla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu issa stess. Hekk kif aħna nonoraw l-Ispirtu Qaddis. Ix'inhi l-problema? Dak kollu li ġej kontrik u ma tafx kif se solvih. Alla jaf kif se Alla għandu risposta żgur. Issa, jekk tgħidli ma jiena ma nafx kif nisma' leħnu l-mulej, ħafna drabi niddubita jekk hux u jew jien meta nisma' xi vuċi u ma ningranax biex nagħmel dak li jgħidli. Jew ma nafx kif se naqbad insib ħin biex jien ikolli dan il-ħin li nisma' leħnu. Jew ma nafx nitlob. Aħna lesti li ngħinuk biex nitolbu miegħek biex tkisser dan il-biżat il-lejla. Jekk forsi aqqas torqod bil-lejl ma jħallik. Jekk qed tibża li ħatibqa' għaddejja l-istorja u ma tiqafx. Ejja nagħmlu stop il-lejla. U hu opportunità mill-qawwa tal-unità biex infarku kull pjan tal-għadu f'isem Ġesu Kristu. Ejja nqumu bil-wifqa l-koll. Mela. Għalikom ħbib tal-Facebook u YouTube, nirringrazzawkom li kontu magħna. Jalla dan il-messaġġ tagħkom ġuħ li trid taf lil dan il-mulej li jista' isolvilek il-problemi, jista' jgħinek tasal fejn tixtieq tasal u kisser minn ħajtek il-biża' li ħafna minna ma nistawx nsibu kontroll tagħha jekk ma tkunx il-qawwa tal-Alla, qawwa tal-Ispiritu Santu u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela, ejdu di talba miegħi qasira, m'hemmx tul, imma jda mill-qalb. Missier Qaddis, grazzi li ftaħt li għajnejja illum fejn ma kontx qed ninduna il-ktajjen li jien kont marbuta bihom. Nirringrazzjak li orejtni li jien nista' nsib is-serħan, id-deliverance li għandi bżonn permezz tiegħek Ġesu. Illum naf li waħdi mu nista' nasal. Ġesu, nipproklamak is-sit u s-salvatur tiegħi. Nitolbok taħfirli dnubieti kollha u għejni nibda ħajja ġdida fik li jinti twedni li tatini jekk jien inħallik tidħol f'ħajti. Ejja Ġesu, imlini bl-Ispirtu Santu u għenni f'din il-ġerni, f'din il-triq tiegħi biex nasal mulej. U kull ostaklu li jipprova id-demonju jġib blajnuna mqazza tiegħek, inkun nista' nalaqlu l-bieb blajnuna mqazza tiegħek u ftaħli l-bib imberaħ
għal dak biss li ju tiegħek għat-triq tiegħek. Fisem Ġesu Kristu, halleluja, nsellmulkom, aħna nintaqgħu l-erba, is-sibt u l-ħadd u nistidnukom biex tiġġojnjawna u taraw il-qawwa talla taħdem. Halleluja, grazzi Ġesu.